Wara r-reshuffle imħabbra nhar il-ħamis mill-Prim Ministru Muscat fil-Palazz tal-President il-ġimgħa ħadu l-Ġurament tal-ħatra Tliet Ministri Ġodda. Propju il-Ministru Herrera li se jkun responsabbli mill-ambjent, l-iżvilupp sostenibbli u t-tibdil fil-klima, il-Ministru għas-Saħħa Gvern u l-Ministru għat-Tkabbir Ekonomiku, Kompetittività, is-Settur Marittimu u s-Servizzi Malija. Dan tal-aħħar jirritorna fil-Kabinett wara li fil-bidu tal-leġislatura serva bħala Ministru għall-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali. Fl-ewwel kummenti lill-ġurnalisti, il-Ministru Malija fisser l-importanza tal-portafol tiegħu u esprima viżjoni ċara. L-għan huwa wieħed li f'dawn il-oqsma Malta tkun minn ta' quddiem. Niftakru li anke ġej għall-Presidenza f'Jannar li ġej, f'din il-Presidenza anke hemm kunsill f'dan is-suġġett u rridu nagħmlu minn kollox biex effettivament aħna nuru lil kulħadd, inklużi li żied ħaġa importanti ċ-ċittadini Maltin u Għawċin illi jkollhom bżonn dan is-servizzi li anke jekk m'għandhom bżonn tas-servizzi qed nattiraw investiment lejn dan il-pajjiż. Bl-istess impenn tkellem il-Ministru għas-Saħħa Gvern li bħala Segretarju Parlamentari responsabbli mill-istess qasam fost oħrajn ra li tiġi eliminata l-problema tal-mediċini out of stock u li jonqsu l-waiting list b'mod sostanzjali. Il-viżjoni tagħna hi li nagħmlu minn Malta ċentru ta' eċċellenza medika, kemm billi konna l-aqwa infrastruttura possibbli, kemm billi nżidu u ntejbu s-servizzi, kif ukoll billi konna l-aqwa riżors uman u għaldaqstant nkomplu nħarġu l-impjegati tagħna. Kif żvela l-Prim Ministru l-ħamis, il-Ministru Herrera se jkun qed jieħu post Leo Brincat li huwa nominat għal kariga ta' membru fil-Qorti Ewropea għall-Awdituri. Fl-ewwel reazzjoni tiegħu Herrera faħħar il-progress reġistrat sa issa u tenna l-impenn tiegħu li saħħaħ is-settur ambjentali b'ħidma li tilħaq l-aspirazzjonijiet tan-nies. U għatem jgħid li fil-jiem li ġejjin se jkun qed jiltaqa' mal-NGOs rispettivi biex jispjega l-viżjoni tiegħu waqt li jisma' l-ilmenti u s-suġġerimenti tagħhom. Din kienet propju it-tieni reshuffle imħabbra mill-Prim Ministru Muscat. Reshuffle li tpoġġi lill-Gvern fl-aqwa pożizzjoni biex fis-sentejn ġejjin ikompli bl-implementazzjoni tal-manifest elettorali waqt li jġib aktar investiment u xogħol lejn il-pajjiż.